Qed ikompli jkun dejjem aktar evidenti li Edward Zammit Lewis għandu jkun imkeċċi anke fid-dawl li pajjiżna ma jixraqlux li jkollu Ministru laqi tal-kriminali miljonarji. Dan kien il-messaġġ li wassal il-President tal-Aqda Repubblika Roberta Aquilina matul konferenza tal-aħbarijiet bħala parti mill-kampanja ta' ġurnata biex il-Prim Ministru iġiel lid-deputat tiegħu jirriżenja inkella ikeċċih. Roberta Aquilina qal li l-organizzazzjoni qed tkompli bil-protesta tagħha biex il-ġustizzja ssir u turi li qed issir. Kien għalhekk li Repubblika organizzat attività imqasma fuq ġurnata fejn irrepetiet il-messaġġ lill Ministru tal-Ġustizzja u laqi tal-kriminali miljonarji. Fil-konferenza tal-aħbarijiet f'Birkirkara, il-President ta' Repubblika qal li l-organizzazzjoni għażlet dan il-post għax hu l-qalba tad-distrett fejn ikun elett Edward Zammit Lewis. Tenna l-appell ta' Repubblika lill Prim Ministru Roberta Bela biex ikeċċi minnu fih lil Edward Zammit Lewis. Barra minn hekk, Zammit Lewis u wieħed mill-membri tal-Kabinett ta' Joseph Muscat li l-inkjesta pubblika sabet li għandhom responsabilità xi jġorru għall-assassinju ta' Defni Caruana Galizia. Dan kollu hu inaċċettabbli, dan mhux li nistennew minn Ministru tal-Ġustizzja u aħna l-Ministru tal-Ġustizzja sallum għadu ma riżenjax neżiġu li l-Prim Ministru Roberta Bela jieħu azzjoni. Inkella id-dnubiet ta' Edward Zammit Lewis ħajsiru id-dnubiet ta' Roberta Bela. Il-President ta' Repubblika qal li l-votanti tad-distrett għandhom ikunu informati għaliex Zammit Lewis ma jistax jibqa' jokkupa l-kariga ta' Ministru. Repubblika qalet li l-messaġġi pubblikati fl-aħħar jiem juru biċ-ċar li Zammit Lewis mhux biss kellu ħbiberija intima ma' Jorgen Fenech, iżda li jagħmel minn kollox biex din il-ħbiberija intima jżomma u jikkoltiva wara li kulħadd kien jaf li Fenech u sit il-kumpanija 17 Black. Roberta Aquilina kompla li l-messaġġi ma jurux kriminal miljonarju jiġru wara politiku, iżda politiku jiġru wara kriminal miljonarju li jagħmel minn kollox biex dan jagħti kasu u jkompli l-biberija li kellu miegħu. Fost oħrajn kien żvelat messaġġ li fih Edward Zammit Lewis jgħid lil Jorgen Fenech li hu gburi li jafu kif ukoll ieħor li qed jimmissjah.